Inselmilkom u nistedinkom għal 45 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Meta il-kittiba u l-Farisej saqsu lil Ġesu fuq il-kwistjoni jekk hux permess id-divorzju jew le, Ġesu jikkwota l-awtur sagru tal-ktieb tal-Ġenesi. Qisu bħal donnu Ġesu kien iqis l-istorja tal-Ġenesi, l-istorja tal-ħolqien, speċjalment l-ewwel kapitli tal-ewwel ktieb tal-kotba tal-Antik Testament. Ġesu kien iqishom bħala stejjer jew storja illi jittrażmettu il-veritajiet fundamentali fuq il-bniedem u fuq ir-relazzjoni tiegħu ma' bniedmin oħra u wkoll fuq ir-relazzjoni tiegħu ma' Alla. Fenna fien, jekk inġibu quddiem għajnejna l-istorja tal-ħolqien f'7 ijiem, il-verità fundamentali mhijiex tant il-kwistjoni jekk id-dinja nħalqitx f'7 ijiem jew le, imma illi Alla huwa ħallieq u li l-bniedem li huwa kważi kważi fuq il-ħolqien kollu kap tal-ħolqien ġie maħluq fuq is-sura u xbija ta' Alla. Meta nitkellmu minn relazzjonijiet bejn il-bnedmin, speċjalment bejn ir-relazzjoni speċjali bejn ir-raġel u l-mara, ekku f'moħħ Ġesu jgħaddu il-vrus tal-ktieb tal-Ġenesi. L-istorja ta' Adam illi skont il-ktieb tal-Ġenesi inħoloq minn Alla waħdu, Adam li jesperjenza solitudni, Adam illi lanqas mal-annimali ma jħoss illi l-qalb tiegħu timtela, imma timtela biss meta Alla joħloq il-mara. Kemm hi sabiħa il-kelma li nsibu fil-ktieb tal-Ġenesi propju fl-ewwel kapitli illi meta Adam jilmaħ lil-Eva toħroġ lajta sa fl-aħħar din għadma minn għadmi, laħam minn laħmi, għalhekk mara din tissejjaħ għax mir-raġel ittieħdet din. L-istudjużi tal-ktieb tal-Ġenesi jgħidulna li din hija l-ewwel għanja ta' mħabba illi nsibu fil-kotba mqazza, fil-kotba tal-Iskrittura imqazza. Fil-mara Adam isib il-milja tal-ferħ u tal-affettività tiegħu. Il-mara fir-raġel daqs Adam issib il-milja tal-imħabba u tal-affettività tagħha fid-dinja tal-lum. Mhux tab xejn li Ġesu quddiem il-kwistjoni tad-divorzju, kwistjoni taħraq fi żmienu, jerġa' jikkwota l-ktieb tal-Ġenesi. Għalhekk ir-raġel iħalli l-missieru u l-ommu u jingħaqad ma' martu u jsiru ġisem wieħed. Il-bniedem isib il-milja tal-ferħ tiegħu meta jingħaqad ma' sieħba. Il-mara issib il-milja tal-ferħ tagħha meta tingħaqad mar-raġel. Jalla l-ideal tal-Ġenesi li tant laqat lil Ġesu ikompli jdawwal anki ir-realtà tagħna illum. Il-mulej jagħtikom is-sliem u nsellmilkom minn qalbi.